Bdew ix-xogħlijiet ta' skavar u l-bini ta' ħajt tul il-perimetru tal-impjant il-ġdid tal-proċessar tal-iskart organiku. Il-proġett qed isir b'investiment ta' 75 miljun euro li minnhom madwar 45 miljun huma kofinanzjati mill-Fond ta' Koeżjoni tal-Unjoni Ewropea. Ġara darba tkun qed taħdem il-faċilità ġdida se ssir b'aktar mid-doppju l-kapaċità annwali tal-proċessar tal-iskart organiku minn madwar 36,000 tunellata għal aktar minn 74,000 tunellata. Intqal li din il-kapaċità addizzjonali se tippermetti li volumi ferm akbar ta' skart organiku jinbidlu f'enerġija rinnovabbli u kompost ta' kwalità għolja. Intqal ukoll li l-produzzjoni tal-elettriku mistennija tiżdied minn 8 GWh għal 20 GWh fis-sena. Ġi spjegat li dawn ix-xogħlijiet qed isiru fil-waqt li għaddej ix-xogħol fuq id-disinn dettaljat tal-proċess u tal-inġinerija tal-impjant. Il-Ministeru għall-Enerġija u l-Ambjent qal li dan il-proġett huwa wkoll miżura tal-programm elettorali tal-Gvern u mistenni jżid b'aktar mid-doppju il-kapaċità ta' Malta li proċessar tal-iskart organiku kif ukoll jissaħħaħ it-tranzizzjoni tal-pajjiż lejn ekonomija ċirkolari. Il-kap eżekuttiv ta' Wasteserv, Richard Bilocca, spjega kif l-iskavar qed isir permezz ta' magna speċjalizzata li tgħin biex jitnaqqsu l-impatti ambjentali b'mod partikolari l-ħsejjes u l-vibrazzjonijiet. Għal ukoll il-materjal skavat qed jerġa' jintuża fuq is-sit biex jimtlew żoni baxxi sal-livelli meħtieġa. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli fissret ix-xogħlijiet fuq din il-faċilità ġdida bħala pass ieħor importanti f'dan il-proġett. 3 xhur biss wara li ġie ffirmat il-ftehim dwar l-Organic Processing Plant, ix-xogħol issa diġà beda biex ikonna dan l-impjant li ser ikun qed iwassal għall proċessar tal-iskart organiku fiktar peress li hemm iktar ukoll domanda għalih ser jgħinna biex ikollna iktar rinnovabbli, ser jgħinna wkoll fejn tidħol l-ekonomija ċirkolari. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Kita Zzoparditanti qal li dan il-proġett jixed mod prattiku kif il-fondi Ewropej jistgħu jinvestu fil-ħtiġijiet reali ta' Malta fil-waqt li l-iskart qed jinbidel f'riżorsa prezzjuża. L-impjant il-ġdid mistennijiet lesta fi żmien sentejn.